Palazzo Verdelin li jagħti fuq Misraħ San George reġa' kiseb il-preġju arkitettoniku tiegħu. Dan wara li d-Direttorat tar-Restawr fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja u l-Kultura wettaq xogħol ta' restawr kbir tal-faċċata ta' din il-binja imponenti. Il-palazz mibni f'nofs is-seklu 17 fuq stil rokokko li bħalu f'pajjiżna ma tantx insibu jinsab fi triq l-Arċisqof, riplassa tal-Pulizija tal-Belt. Palazzo Verdelin huwa attribwit lil perit Taljan Francesco Buonamici li jissemma bħala l-bniedem li daħħal l-arkitettura barokka f'Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Owen Bonnici qal li r-restawr sar bejn Settembru u Diċembru mingħajr nefqiet lil hinn mill-baġit tad-Direttorat tar-Restawr. Il-perit Marco Zoppardi qal li r-restawr involva fost l-oħrajn it-tibdil ta' xi ġebel, xogħol fuq il-lavur, tindif tal-faċċata u tkaħħil mill-ġdid tal-fili, tiswija ta' ħsarat fuq l-injam, xogħol fuq il-gallerija u tneħħija ta' saqaf tal-asbestos. L-isfidi kienet li nsibu nies li huma kapaċi intervjenu b'mod kif suppost fuq l-injam ma rridniex nibdlu għall-gallerija, ridna nsewwuha. Il-perita Zoppardi spjega wkoll li sfida oħra kienet li jintrama scaffolding fi triq daqstant dejqa u traffikuża, bla saqriba. Ma kienx faċli li taħdem hawnhekk il-ġebel pereżempju tajnieh post u ġibnieh lest hawnhekk. Il-nies dejjem għaddejjin magħna ma sarix noħolqu qatt m'għandek toħloq ħafna trab imma hawnhekk b'mod partikolari kienu noqogħdu attenti ħafna. Kien spjegat li minkejn il-binja tintuża minn entitajiet privati, il-Gvern xorta ħassu obbligat li jkunu li jidħol għal dan ir-restawr biex isalva dan il-patrimonju nazzjonali. Il-Ministru Owen Bonnici spjega li Palazzo Verdelin huwa wieħed minn diversi proġetti ta' restawr li tlestew f'dawn l-aħħar xhur. Il-Chairman ta' Valletta 2018, Jason Mikallef, spjega kif ix-xogħol fuq Palazzo Verdelin ma kienx fil-pjan oriġinali tal-fondazzjoni, bħalma ma kinux fil-pjan li jsiru l-faċċati ta' Palazzo Ferrerija fejn hemm il-Ministeru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali u Palazzo Castellanija fejn hemm il-Ministeru għas-Saħħa. Imma b'ħidma proattiva dawn il-binjiet sarilhom restawr li reġa' tom il-glorja li jxirqilhom. Restawr importanti biex, kif spjega s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista, anke l-infrastruttura tkun parti mill-legat li nħallu.